Wara s-suċċess li kiseb il-programm Lead, għal darb'oħra l-Partit Laburista nida sejħa oħra sabiex aktar nisa jitħajru jieħdlu f'dan il-programm li jqarribhom u jgħallimhom fuq il-politika Maltija. Dan kollu bilan li tiżdied il-parteċipazzjoni femminili fil-Parlament Malti. B'reazzjoni għal dan, il-ħadd filgħodu fuq One Radio il-Prim Ministru Joseph Muscat stqarr li kien sorpriża l-aħħar bis-suċċess li kiseb dan il-proġett, immexxi f'din il-membru parlamentari Ewropew Mirjam Dalli. Jien kont konvint li rridu natu sinjal, rridu natu impetus, imma ngħid il-verità kont sorpriż bil-reazzjoni li kien hemm. Madankollu, minkejja s-suċċess li kiseb il-programm Lead, il-Prim Ministru baqa' jsostni l-viżjoni tiegħu wara dan il-programm. Sa 10 snin oħra, nofs il-kandidati kollha tal-Partit Laburista jkunu nisa u nofs ikunu rġiel. F'kull elezzjoni. Jien nixtieq li nilħqu il-parità fis-sessi dak li għandu x'jaqsam rappreżentanza f'kull istituzzjoni. Il-Prim Ministru spjega kif wara li serva bħala mentor ewlieni tul dan il-programm huwa ltaqa' ma' kull parteċipanta li għażlet tieħu sem. Innota li Lead ma kienx qed jiġbed biss l-attenzjoni taż-żgħażagħ Maltin iżda anke ta' nisa adulti minn kull fera tas-soċjetà. Qal li għalkemm fl-aħħar mhux kulħadd jagħżel karriera politika, il-programm qed iservi ta' pjattaforma ta' edukazzjoni li tgħin tarraf u tejjeb lil dawk kollha li jażlu jipparteċipaw. Dak huwa s-sodisfazzjon tiegħi ta' Lead li mhux ħajgwadanja minnu biss il-Partit Laburista, ħajgwadanja minnu l-pajjiż, ma ħajgwadanjaw minnu persuni individwali illi ħajkun qed jtejbu lilhom infushom. Fl-ewwel sejħa tal-programm Lead applikaw 85 mara u minnhom intażlu 70. L-applikazzjonijiet għal dan il-programm infetħu fl-24 ta' Awwissu u jalqu fit-12 ta' Settembru. Dawk interessati jipparteċipaw jistgħu japplikaw minn fuq is-sit www.lead.org.mt.